Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fer, miegħek aħna missu ma' nies ngħidu dal sejjer il-ħabs. Wara li ilu 5 snin riabilitat għax kellu każ aggravat li mandatorju l-ħabs. Għalli sejjer lura daqqiegħed fil-business bena familjet jagħti lura s-soċjetà. Ti 5 snin community work ħajibqa' jgħinna fil-prevenzjoni. Kien dan is-sentiment li esprimew il-professjonisti li jaħdmu għal-vittmi tad-droga fi programm li diskuta white paper ippubblikata għal konsultazzjoni dwar is-soġġett. Il-white paper taħseb għal riforma fil-qrati tad-droga. Fuq il-programm televiżiv ta' TVM Insights tkellmu l-kara ta' Susset Qaf flimkien mal-esperti legali. Qablu il-white paper fiha ħafna elementi tajbin u fejn hemm lok għal diskussjoni taw il-kontribut tagħhom. Biex issib bilanċ fl-aħħar mill-aħħar naħseb il-ġudikatura għandha tingħata għodda biex tqis iktar on a case by case basis. Għax fl-aħħar mill-aħħar nittrattaw umani, kull każ huwa differenti u naħseb irid ikun hemm flessibilità biżżejjed biex il-ġudikatura tista' tgħid isma' dan huwa każ ġenwin. Fil-programm derċa li l-argument populist tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek li l-white paper għandha tintrema issa spiċċar kollox iżolat. Il-Miswa l-Ġustizzja Ġurnata tat-Tard ma qaxxu l-għamilina ta' dan. Niddiskutu għattu li warrab kollox jitfa' kollox le middeċidi xi tridu. Iffaċċat b'dan, il-kellim tal-Ġustizzja tal-Partit Nazzjonalista kellu jirtira dak li qal kap tal-Oppożizzjoni u minflok issa qal il-white paper għandha tkun irtirata qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jagħmel sottomissjoni. Fuq di sitwazzjoni fejn jgħid li l-kap tal-Oppożizzjoni, tu prefer mhux li armi kollox. Mux naċċetta, mux memx il-da tajba, memx li tgħid li għarmi kollox l-dak. Illum issa il-kellimi qed warja ħafna għax kellu naqbek lex mal-medja, qed jgħid l-isma' hemm proposti tajbin issa. Il-white paper ma tbiddel xejn minn kif huma smati traffikanti ta' droga, bil-Ministru Attard jinsisti li l-Gvern ma jaqbilx mal-Kamra tal-Avukati li tneħħi l-omor il-ħabs. Minflok, id-diskussjoni għandha ddur kif jista' jkun mejjun il-vittma ta' droga.